Fit-toroq ewlenin fl-Italja l-prezz tal-fjuwil issa saħansitra laħaq €2.9 kull litru. Ir-rapport ta' dan is-sit La Repubblika fejn innota kif wara tnaqqis fil-prezz f'Diċembru issa l-fjuwil reġa' spara l fuq għal darb'oħra. La Repubblika qalet li l-prezz beda jaqbes €2 kull litru dan l-aħħar u fl-awtostrada jew il-highways il-prezz saħansitra laħaq €2.9. Jingħad ukoll li fl-Ingilterra l-prezz tal-fjuwil ogħla b'20% imqabbel biss ma' Diċembru li għadda filwaqt l-Italja esperjenzat żieda ta' 70%. La Repubblika tgħid li dan ma jawgurax tajjeb għas-sewwieqa Taljani għax fil-fatt li ħsibu li l-prezz tal-fjuwil se jkompli jola u l-kbira duġej. L-Italja għandha wkoll waħda mill-ogħla rati ta' taxxa ta' fuq il-fjuwil fejn aktar minn nofs il-prezz imur f'taxxa. Il-Gvern ta' Giorgia Meloni kien wiegħed li naqqas it-taxxa fuq il-fjuwil imma s'issa għamel biss eżerċizzju ta' monitoraġġ u obbligu lil pompi tal-petrol juru l-prezz mibjuħ għandhom u l-prezz medju fil-pajjiż. F'Malta fejn inħallsu nofs dak li ikollhom iġorru t-Taljani, il-prezzijiet mill-pompi ilhom stabbli għal dawn l-aħħar 4 snin mindu l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kien saħansitra raħħas il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel b'7 ċenteżmi f'Ġunju tal-2020, dan bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fil-bidu tal-pandemija. La Repubblika qalet ukoll is-sitwazzjoni ġeopolitika b'żewġ gwerer, jiġifieri dik fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani, flimkien ma' tensjonijiet fil-Baħar l-Aħmar minħabba l-attakki tal-militanti Ħawti mill-Yemen fuq is-settur marittimu tal-merkanzija u ma' fost il-fatturi ta' prezz mola smewwiet fil-fjuwil f'pajjiżi bħall-Italja.